Bil-proġett il-ġdid tal-enerġija, l-emissjonijiet iġġenerati mis-settur tal-enerġija se jonqsu bin-nofs u trab fl-arja se jonqos b'90%. Skont l-istudju tal-impatt ambjentali maħruġ mill-MEPA jirriżulta li l-politika tal-gvern preżenti se twassal biex pajjiżna jiggwadanja minn titjib sostanzjali fl-arja. L-istudju jżid jgħid li l-għeluq tal-Power Station tal-Marsa u l-għeluq tat-turbini tal-fwar fil-Power Station ta' Dellimara kif ukoll permezz tal-qalba minn heavy fuel oil għal unit imħaddem bil-gass naturali fil-Power Station ta' Dellimara se jnaqqas l-emissjonijiet mill-arja. L-emissjonijiet iġġenerati mis-settur tal-enerġija se jonqsu bin-nofs u trab fl-arja li jiġi ġġenerat mill-Power Station se jonqos b'90%. Ir-rapport żied jgħid li l-pjan tal-enerġija propost mill-Gvern se jkun qed inaqqas il-mart respiratorju u se jkollu effetti pożittiv fuq is-saħħa tan-nies. L-istudju sab li l-bidla minn heavy fuel oil għal gass naturali kif ukoll l-għeluq tal-Power Station tal-Marsa se tirriżulta f'impatt pożittiv fuq is-saħħa tal-poplu tal-lokal u anki l-popolazzjoni in ġenerali. L-istudju jsostni wkoll l-impatt soċjali mistenni jkun wieħed pożittiv, l-aktar minħabba l-fatt li l-impjant se jtejjeb dak li n-nies kienu jqisuh bħala esperjenza negattiva biċ-ċumnija enormi li hemm u li issa mistennija titneħħa.